Miriam Spiteri de Bono se tkun il-11 il-President tar-Repubblika ta' Malta u l-ewwel mara Awċija f'din il-kariga. Dan kif l-4 filgħaxija fil-Parlament intlaħaq qbil bejn l-Oppożizzjoni u l-Gvern sabiex Spiteri de Bono fl-età ta' 71 sena tkun is-suċċessur tal-President George Vella. Ir-riżultat huwa 75 favur, xejn kontra. Peress li hawn aktar minn 2 terzi tal-membri li votaw favur, niddikjara il-mozzjoni għal ħatra ta' President tar-Repubblika għaddiet nemkom skont l-artiklu 48 tal-Kostituzzjoni ta' Malta. Imwielda fl-1952 fir-Rabat Għawdex hija serviet bħala Speaker tal-Parlament fi żmien il-Prim Ministru Alfred Sant fl-1996. Ma fil-waqt illi kontestat 4 elezzjonijiet ġenerali fisem il-Partit Laburista kif ukoll serviet għal 3 snin bħala President tal-Għaqda Nisa Laburisti. Qabel il-vot fil-Parlament, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iddeskriva lil Miriam Spiteri de Bono bħala persuna li għandha l-kwalitajiet kollha neċessarji biex isservi f'din il-kariga b'integrità u empatija lejn il-poplu Malti u Awċi. Mhux biss jawgura lil Miriam Spiteri de Bono biex tkun President empatika tal-poplu Malti u Awċi kolli kif m'għandix dubju illi se tkun. Imma li hija tkun propju il-President illi tifdi tejna bħala poplu li nifdu lilna nfusna mill-ġdid fi kliema u li tejn lill-poplu Malti u Awċi illi jingħaqad għaliex huwa biss b'dan il-mod illi il-poplu jista' jkompli jikber, jimmatura biex ikun gburi mhux biss bil-passat tiegħu imma bil-preżent u bil-futur li dan il-poplu stess għad irid jikteb. Fil-waqt li Bernard Grech ringrazzja lin-naħa l-oħra tal-Kamra tal-Maturità li kienet murija sabiex intlaħaq ftehim dwar din il-ħatra. Dwar il-ħatra tan-notar Miriam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru stqarr illi għandha il-kwalità li biha ġġib l-Għaqda Nazzjonali u din urieta fir-ruoli li kopriet tul dawn is-snin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu sellem lill-President George Vella li f'April tal-2019 kien inħatar bħala s-suċċessur tal-President Emeritu Marie-Louise Colero Preca. Vella tul dawn l-aħħar 5 snin laħaq 2 Prim Ministri u 2 kapijiet tal-Oppożizzjoni u ħadem f'2 leġislaturi differenti. Dwar George Vella, Bernard Grech saħaq illi laqal u esperjenza tiegħu kienu għodda importanti għal din il-presidenza fosthom meta affaċċat bil-kriżi politika tal-2019 u snin ta' pandemija. Ta' fil-waqt li sellem il-fatti li kien insista tul dan il-perjodu dwar is-saħħa tal-omm u t-tarbija fil-ġuf kif ukoll irringrazzja lis-Sinjura Miriam Vella. Irrid ningrazzjah ukoll għall-ħidma li huwa għamel permezz tal-Community Chest Fund, l-għajnuna, il-ħafna u ħafna nies, kif huwa dejjem stqar mhux biss pubblikament anke privatament, possibilment tipprova tgħin lil kulħadd, però il-fondi huma li huma għaliex fl-aħħar mill-aħħar huma dawk illi jagħti il-poplu Malti ġenerus. Żgur illi għandna nagħmlu dejjem iktar bħala politiċi illi kemm jista' jkun ma nħallux lin-nies imorru jittalbu għall-għajnuna. Issa, fl-4 ta' April, Miriam Spiteri de Bono mistennija tieħu l-ġurament bħala il-11 il-President ta' Malta. Iċ-ċerimonja se tixxandar live fuq Net Television.